kol fuq is-saħħa u kif għadt inti, però inti semmejt punt Matthaeus għat-teħaġ mbagħad ma tiġikx il-qmis. Id-diżappunt li wieħed iħoss meta qmis li kienet tiġih m'għadix tiġih. Jon kontra. Meta tkun żammejt qmis għax kont kienet tiġiku m'għadix tiġiku, mbagħad daqqa waħda daħlet uqfilt il-buttuna, is-sodisfazzjoni jħoss hemmhekk. Dawk naħseb f'moħħna jelbu s-saħħa. Għax huma x-short term pleasure. Iva, bla dubju. Imma jiena dik ngħid. F'dik sa jista' jkun illi jien tant għamilt sara f'ġismi illi hemm ħampatti għalih il-qudiem, imma llum jien illi filter il-qmis, dik hija tollik mola s-sema. Malfejn għandha tagħmel hekk. Tħossok illi inqas ftit, anke li ngħidu aħna. Għalfejn inqast, però biex tiġik il-qmis jew biex forsi għal saħtek. Jew anka biex tiġi mista. Anka li Aħna rridu nsibu kollha motiva lilna. Jiena Denisek tgħid li ma tħossibek għax il-qudiem ħajsibulek il-pressjoni. Imma jekk tgħid li isma' ma tirsisti ħalli pereżempju tagħmel 4 bicep curls aktar. Rodrik jista' jgħidlek jiex ħajmotivani l-aktar li nagħmel dawk li 4 bicep curls. Dika hija Ix-short term pleasure huwa kruċjali għall-motivazzjoni.